Taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoffif taħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Farfarola tidni nfarfar, għanfarfru l-arloġġ, forsi ma tafx kif jitċaqlaq il-ħin. Għaw ktieb. Jekk jgħaddi l-ħin. Qed narak. Aħjar tismani naqraw, milli toqgħod tara ninfarfar. Tlaqna, il-ktieb jismu fuq il-muntanja żgħira llum. Elbio kien joqgħod fraħal ċkejken, rib waħda mill-muntanji li kien hemm ftit il-barra mir-raħal. Daw il-muntanji kienu importanti ħafna għan-nies tar-raħal għax kienu jġibu x-xita u minnhom kien jinżel ħafna ilma ġieri fil-widien. Waħda minn dawn il-muntanji kienu jsejħula il-muntanja żgħira għax kienet l-inqas waħda għolja. Għal ħafna nies fir-raħal isem Elbio kien jinħass Trump u kienu dejjem jistaqsu lil missieru u lil ommu. Għala kienu semmew hekk. Imma dawn qatt ma qalulhom minn fejn kienu ġabu dal-isem għat-tifel tagħhom. Meta twilet Elbio, ommu ridet issemmih Daniel u missieru xtaq isemmih Pablo. Imma ma setgħux jaqblu bejniethom u sa ftit jiem wara li twilet, it-tifel kien għadu bla isem. Darba waħda missieru ħareġ jimxi u mar ħdej il-muntanja żgħira. Hemmhekk iltaqa' ma' wieħed raġel xieħ u waqaf jitkellem miegħu. Tidher qalbek sewwa ħabib, qallu dak ix-xieħ. Iva, ftit ilu kellna tifel u għadna ma nistgħux naqblu dwar x'isem se nagħtuh. Mela ħalli ngħidlek jien x'għandkom issemmuh. Li t-tifel semmuh Elbio. Elbio? Da x'isemu? Qatt ma ltqajt ma' xi ħadd jismu hekk? Ix-xieħ bissem u qal lill-missier. Wieħed għaref, ħabib tiegħi kien qalli li l-isem Elbio għandu x'jaqsam mal-muntanji. U kif taf, dan ir-raħal għandu rabta kbira mal-muntanji. Imma t-tifel tagħna għandu x'jaqsam mal-muntanji. Saqsa missier Elbio li kien għadu ma jistax jifhem x'rid jgħidlu dak ix-xieħ. Llum le, imma l-qudiem iva. La jikber, it-tifel tagħkom ma tisib xortieħ fuq il-muntanja żgħira. Semmuh Elbio. Isma' minni. Il-missier ħaseb li x-xieħ kienet jiċċajta. Jew li rid jgħaddih biżmien. Imma hu sejjer lura d-dar, kompla jaħseb fuq dak li kien qallu. Ma kienx jaf x'ħajaqbad jagħmel. Ftit dak l-isem su beda jogħġbu meta wasal id-dar qal lill-mara x'kien qallu dak ix-xieħ. Għall-ewwel din ma ħadiġ gost għax kienet għadet tittama li tgħaddi tagħha. Fl-aħħar it-tnejn qablu li jsemmuh kif kien qalilhom dan ix-xieħ. Skartizza! Skartizza fejn qiegħda? Skartizza! Ratni. Timpoġġi l-ktieb postu! Ħajkolli mmur. Naħseb daw jieqaf għax ma tantx iċċaqlaq wis. Mur nara x'ħen.